Il-Forzi Armati ta' Malta komplew jissaħħu biż-żieda tat-tielet ħelikopter tat-tip AW139. Ħelikopter modern state of the art li se jippermetti lil Forzi Armati jaqdu l-irwoli tagħhom fosthom ta' salvataġġ u l-kontroll tal-fruntieri b'iktar effiċjenza. Dan il-ħelikopter il-ġdid ustmat b'valur ta' madwar 13 miljun euro u nġib permezz ta' fondi Ewropej mill-Internal Security Fund b'kofinanzjament mill-Gvern Malti. Il-kaptan tal-Forzi Armati Nicholas Grek, Officer Commanding Operations Squadron u Project Leader f'dan il-proġett, innota li bi flotta ta' 3 helikopters ta' dan it-tip, il-Forzi Armati issa jistgħu jibqgħu għaddejjin bla waqfin fl-operazzjonijiet tagħhom. Billi jkun hemm helikopter għaddej fuq operazzjoni, ieħor standby u ieħor għaddej b'manutenzjoni. Bit-tielet helikopter nkun nistgħu garantixxu li s-servizz ta' l-ewwel helikopters ikunu qegħdin hemmhekk, speċjalment issa li l-missjoni militari Taljana irtirat peress li l-Memorandum of Understanding kellu jieqaf din is-sena. Aħna nistgħu nieħdu over il-search and rescue duties kollha over u ovvjament inkunu aħna responsabbli għar-reġjun tagħna. Dan kollu jfisser li issa bl-ekwipaġġament u t-taħriġ li jingħata l-operazzjonijiet ma jibqgħux isiru b'ekwipaġġ imħallat Taljan u Malti. Issa bil-akkwist tal-helikopter ġdid hawnhekk il-crew kollu ħajkun Malti. Ovvjament il-capabilities li għandu dan il-helikopter jista' jtina kapaċitajiet li noperaw bil-limitations li ovvjament kienu sa 3 snin ilu kienu beyond our expectations. Fil-fatt l-AW139 huwa proġett li beda fl-2005 u għaldaqstant fih insibu l-aħjar teknoloġiji moderni f'dak li huwa deskritt bħala state of the art. Mattia Barbarossa, manager reġjonali tal-kumpanija Leonardo li tagħmel dawn il-helikopters, għalilna li fuq kollox il-magni b'saħħithom jagħmlu differenza kbira fil-missjonijiet bħal tal-Forzi Armati. It is capable to do the mission in all weather conditions. So when you need a search and rescue helicopter, that means that the situation, the weather situation, the sea is not calm. So you need the power to perform that type of mission in safe. Fil-preżentazzjoni uffiċjali ta' dan il-helikopter ġdid, il-Ministru għall-Internu s-Sigurtà Nazzjonali Carmelo Abela innota kif iż-żewġ helikopters li kien hawn diġà tal-istess tip fl-2016 diġà għamlu 176 titjira fuq numru ta' operazzjonijiet inkluż ta' Frontex u oħrajn. Dan minn barra diversi titjiriet oħra ta' taħriġ. Abela nnota li bit-tielet helikopter innefqa fl-immodernizzar tal-Armata issa qabżet is-60 miljun euro. Is-Segretarju Parlamentari responsabbli mill-Fondi Ewropej Ian Borg innota kif fil-programm ta' Fondi Ewropej ta' Sigurtà Interna pajjiżna kellu allokat lilu 75 miljun euro, filwaqt li 42 miljun euro ġew allokati għal azzjonijiet biex jiżguraw Unjoni Sigura. Nefqiet li jiġdu l-importanza li l-Ewropa nnifisha tagħti lill-forzi ta' pajjiżna.